Id-dipressjoni hija waħda mill-iktar diżordnijiet komuni u diżabilitanti fl-Unjoni Ewropeja. Għal din ir-raġuni huma ħafna r-riċerki li jfittxu l-kaġun u s-soluzzjoni għal din il-kundizzjoni. Fost dawn insibu mood food li sal-2019 se tkun qed tistudja kif nutrizzjoni tajba tista' tgħin biex tippreveni d-dipressjoni. Tkellimna mal-psikjatra Dr. Peter Muscat li tagħna l-opinjoni tiegħu dwar dan l-istudju. Ma naħsibx li dan huwa xi ħaġa ġdida, inna nafu ġifieri żmien twil lili kell x'tiekol u kif inti tgħix ħajaffettu għalek mhux biss ġismek imma wkoll moħħok. Però dan huwa studju naqra aktar profond u li qiegħed jagħti biex ngħidlek iktar statistika li jista' jkun tkun valida li twassalna biex nindirizzawn din li xhu iktar fil-fond. Għalilna li l-koll nafu li sustanzi bħal sigaretti, alkohol u drogi jagħmlu differenza fil-bordata tagħna. Bl-istess mod li kell fih sustanzi, nutrienti u vitamini li affettwaw l-istat mentali. Ana irridu nifmu illi il-moħħ huwa parti mill-ġisem. Mhix xi ħaġa biex ngħidlek vaga, bħalma hija l-qalb, bħalma huma l-kliwi u kull ma jgħaddi minn ġo fihom ħajaffettwhom. L-emozzjonijiet ħajħorġu minn ġo l-moħħ. Issa jekk xi ħaġa ġifieri qiegħda taffettwa ħażin, kemm jekk huwa alkohol, kemm jekk hija dieta żbilanċjata li m'intix qed tieħu nutrijenti biżejjed, l-emozzjonijiet tagħna wkoll jistgħu jiġu żbilanċjati. Għal daqstant xogħol il-psikjatra għandu jmur lilin mill-preskrizzjoni tal-pilloli. Il-psikjatra m'għandux biss jagħmel riċetta tal-pilloli, għandu wkoll jgħin l-individwu jifhem u jaraf kif qiegħed jgħix biex hekk mhux qiegħed jgħix ħajja bbilanċjata, jasal biex jaraf li jrid jibdel ċert affarijiet. Bekk mill-aspett ta' nutrizzjoni u suġġerit li nirrikorru inqas li kelli forsi tiegħem tajjeb imma nieqes minn nutrijenti u iktar għalikel bnin u dieta bilanċjata.